Kburin bir-rebħa fl-assedju l-kbir iżda konxji mill-bżonn ta' belt ġdida li tilqa' l-forzi tal-jasar waqt li tikkoordina l-progress ta' dan il-ġens, 450 sena ilu il-kavallieri poġġew l-ewwel ġebla fil-Belt Valletta. Belt li llum issaħrek bil-ġmiel tagħha frott viżjoni arkitettonika tal-periti li fasluha u ħila li ma bħala ta' missirijietna li bnewha. Kien propju it-28 ta' Marzu 1566 il-Gran-Mastru Jean Parisot de la Valette poġġa l-ewwel ġebla fis-sit li okkupa l-Knisja tal-Vittorja. Lil mill-lat simboliku, l-Ordni ta' San Ġwan ħatret lil Francesco Lapparelli, wieħed mill-aqwa esponenti tal-arti tal-fortifikazzjoni militari f'dak iż-żmien biex jgħin fid-disinn tal-Belt il-ġdida. F'dan l-anniversarju importanti għal-Belt meraviljuża tkellimna ma' Emanuel Buttigieg li mill-lenti esperta tiegħu fisser il-viżjoni tal-kavallieri għall-għolja ta' Xebb ir-Ras. Wara l-assedju l-kbir kellek il-fatturi kollha biex seta' tinbena l-belt. U r-raġuni kienet li issa rridu monument li jfakkar dik ir-rebħa kbira u li minnha mbagħad jistgħu jibqgħu jiżviluppaw biex impressjonaw l-Ewropa u jagħmlu timbru illi jisma' aħna wedin irbaħna dir-rebħa kbira u ħanibqgħu niddefendu l-fruntiera Ewropea u Kattolika kontra l-għadu Musulman. Dik kienet il-viżjoni l-kbira li kellu l-Ordni ta' San Ġwan. Wara Lapparelli li ntbagħat propju mill-Papa Pio V, it-tmun għadda f'idejn l-assistent tiegħu Gilormo Cassar. Dan tal-aħħar id-deriġa ma' 8,000 persuna biex il-fortifikazzjonijiet madwar il-Belt Valletta tlestew fi żmien 5 snin. Żmien li matulu l-arkitett Malti ħalla t-timbru tiegħu fil-kapitali, Valletta. Timbru tiegħu kien li dal-diżinn rinaxximentali li kien propju id-diżinn tal-belt huwa l-epitomija ta' x'għandu jkun id-diżinn rinaxximentali ta' belt. Implementaħ dik iż-żbuħija, dik il-perfezzjoni, dik l-eleganza li kien jitlob l-arkitettura, l-ħsieb inġinier ta' dak iż-żminijiet. Flimkien mal-proġett ta' Renzo Piano, r-restawr tal-fortifikazzjonijiet fl-aħħar snin reġa' tal-ibsa majestuża li tixraq lill-belt rikonoxxuta bħala patrimonju dinji tal-UNESCO. Illum il-Belt Valletta hija ċentru ħaj ta' amministrazzjoni ċivili u attività kummerċjali, imżewqa bad ta' bereġġ, ristoranti u ħwienet ta' kull tip. Intant biex timmarka dan l-anniversarju importanti, il-Fondazzjoni Valletta 2018 ħejjiet programm ta' attivitajiet li jfakru il-mixja ta' progress lejn il-belt illi nafu illum.